25 sena ta' ħidma bris l-istudenti Għawċin f'Malta. Dan hu dak li jaħdem fuq b'tan dedikazzjoni il-Grupp Universitarji Għawċin il-GUG. Grupp li slogan tiegħu tal-lum huwa tibdiliet magħmulin eħfef. Il-Grupp Universitarji Għawċin oriġina fis-snin 80 u kien rikonoxxut uffiċjalment fl-1987 għalhekk li din is-sena taħbad il-25 sena anniversarju mit-twaqqif tal-GUG. Fl-okkażjoni tal-25 sena anniversarju, iltqajna mal-ewwel President illi kellu l-GUG, Joseph Kutajjar. Illum Senior Lecturer fid-Dipartiment tas-Soċjoloġija fih dan l-Università ta' Malta. Dr. Kutajjar toħodna lura fis-snin 80 meta dakinhar twaqqaf il-grupp. Tajt li lan tal-grupp minn dejjem kien biex jiffaċilita ħajjet l-istudent Għawċi f'Malta. Iżda l-isfidi ta' 25 sena ilu huma l-istess sfidi li qed jiffaċċja l-istudent Għawċi llum. L-isfidi kważi baqgħu l-istess. Aħna konna qegħdin dakinhar konna qegħdin nitħabtu biex ikun hemm iktar flus għall-istudenti Għawċin f'Malta x'kien hemm iktar expenses. It-trasport dirett bejn iċ-ċirkew u l-università kienet issue wkoll. Konna għamilna symposium, per eżempju, konferenza kbira kienet fuq l-opportunitajiet ta' xogħol għal l-Għawċin li jiggradwaw f'Għawdex. Tajt li ċertu affarijiet jiebu, madankollu n-nuqqas opportunitajiet ta' xogħol f'Għawdex baqa' l-istess. ċerti affarijiet ittranġaw, per eżempju, is-sussidi fuq il-housing għall-Għawċin f'Malta xejn ċertu benefiċċji għall-Għawċin issa. Imma fejn hemm opportunitajiet ta' xogħol baqgħu l-istess jew ġew hawn. Kien hemm il-masters ta' Morin Muscat li turi, per eżempju, l-Għawċin li jiġu Malta jindunaw kemm hawn iktar opportunitajiet ta' xogħol. Il-fatt li l-istudenti Għawċin jibqgħu Malta wara jkunu gradwaw hija l-ikbar problema għal Għawdex ta' Joseph Kutajjar, mhux biss twassal għal brain drain, iżda wkoll għal problema oħra. L-impatt twassal għal brain drain li dejjem kien hemm u għal min se jieħu ħsieb tal-ġenituri anzjani f'ċertu età li l-istat għadu m'għamilx daqshekk fuq f'dal-qasam f'Għawdex. U wara li tkellimna mal-ewwel President tal-GUG, tkellimna mal-President attwali tal-grupp, Ryan Merċieqa. Din is-sena il-GUG tagħlaq 25 sena u għadha d-dejja bl-istess skop l-istess għan li bdiet 25 sena ilu. Bażikament dak li tirrappreżenta l-istudenti Għawċin. Ryan jelenka wħud mill-isfidi li qed jiffaċċja l-istudent Għawċi llum. Bħala sfidi kien hemm diversi matul is-snin. Fosthom dejjem ikun hemm l-isfidi li għandhom x'jaqsmu mat trasport, l-isfidi li għandhom x'jaqsmu mal-ħajja tal-istudenti Għawċin f'Malta, kif ukoll il-ħajja tagħhom fl-istituzzjoni li jkunu fiha. Din hija Francien Muscat, is-Segretarju Ġenerali tal-GUG. Naħseb il-main problems għadhom hemm, fis-sens l-ikbar problemi transport, akkomodazzjoni baqgħet, problemi li ssib l-Università fis-sens dawk għadhom hemm. Immedjatament nistaqsija għaliex dawn il-problemi għadhom eżistenti. Il-fattu li nbidlu l-affarijiet, sens qabel kien hemm is-sistema l-qadima ta' trasport, issa għandna waħda ġdida. Qabel kien hemm numru ta' studenti li kien iżgħar, issa l-istudenti kibru. Qabel kien hemm expenses issa żdiedu. Mhux hekk biss. In-numru ta' studenti li jirrappreżenta l-GUG fuq livell terzjarju huwa ħafna ikbar issa. Dan għaliex għal dawn l-aħħar sentejn, il-GUG beda jirrappreżenta wkoll l-istudenti Għawċin f'Malta tal-MCAST kif ukoll tal-ITS. Hemmx affarijiet xi ħaġa waħda li tajt isma' di vera hija taħessra l-istudent u vera nixtiequ li nittakiljawa. Ħaġa waħda ħajtalek is-sentejn. L-eżamijiet Għawdex. Għalkemm bdejna f'bija s-sena l-oħra, irnexxiel nagħmlu l-pilot study nixtiequ nibqgħu naħdmu li finalment l-istudenti jkun ċert li ħajjintażel li jekk irid jagħmel l-eżami Għawdex għandu ċ-ċans jagħmlu. Illum il-GUG hija l-unika vuċi għall-istudenti Għawċin fejn qed tagħmel l-almu tagħha biex issalvagwardja drittijiet u l-interessi tal-istudenti żgħażagħ. Lill-GUG il-fatt li ilha mwaqfa dawn il-25 sena hija ta' importanza kbira għall-istudent Għawċi u naħseb li il-fatt li ilha mwaqfa daqshekk snin jidher il-fatt li hija ta' importanza u tibqa' ta' importanza. Elaine bdiet tagħmel parti mill-eżekuttiv tal-GUG wara li anke hi bħala studenta kellha bżonn l-għajnuna tal-grupp.
Madwar sentejn ilu fl-ewwel sena universitarja tagħha iffaċċat diffikultà fil-ħajja tagħha f'Malta, avviċinat lil GUG u kien hawnhekk li wrid interess li tifforma parti mill-eżekuttiv. Hemm dik l-istess sinċerità fil-ħidma tagħna għaliex minn barra bħala studenta meta għenuni sib dik il-ħidma mill-qalb tagħhom illi veru rridu jirrappreżentawni u jenuni u issa dik il-ħaġa nista' nara bħala membru tal-eżekuttiv minn ġew. L-istess bħal Brandon Buttigieg, student universitarju Awċi ieħor, illi tkellem mal GUG biex jara tistax tinstab soluzzjoni għal problema li kellu. Kelli lecture il-ġimgħa billi student universitarju Awċi, f'sens ikun nixtieq naħrab lejn Għawdex, avviċinajt il-President tal-GUG u ilħaqna kompromess f'sens biex irranġajna kif stajna. U fl-okkażjoni tal-25 sena mit-twaqqif tal-GUG, fi żmien li ġej, il-grupp se jkun qed jorganizza reunion bilan li l-membri tal-eżekuttiv kollha f'dawn l-aħħar 25 sena jiltaqgħu u jaqsmu l-esperjenzi tagħhom. Attività li qed tiġi organizzata minn Mark Xcambry, l-Events Officer tal-GUG. Turi li jetem, turi li qed tagħmel xi ħaġa żgħażagħ u ikollhom gruppi organizzazzjoni li jistgħu jiddependu fuqha, jistgħu jaraw x'inhu jiġri Għawdex u anke Malta.